Is-sitwazzjoni politika preżenti se jkollha effett tqil fuq il-periti, kemm bħala individwi, professjoni u anke għall-industrija li huma jaħdmu fiha. Sostniet dan il-President tal-Kamra tal-Periti, Simon Vella Lineker, waqt il-laqgħa ġenerali annwali tal-Kamra tal-Periti li saret fis-6 ta' Diċembru. Vella Lineker saħqet li l-Kunsill se jibqa' kommess sabiex joħorġu lill-industrija mill-medjokrità u rejba li ħakmuha. Il-President tal-Kamra tal-Periti fid-diskors tagħha komplet tispjega kif il-Kunsill kien fassal pjan ambizzjuż għas-sena 2019. Ħadmu bisħieħ sabiex jintlaħqu l-għanijiet minkejja l-kriżi li għaddew minnha l-professjoni u l-industrija fix-xhur tas-sajf wara il-kollass ta' numru ta' binijiet, it-twaqqif ħessrem ta' xogħlijiet u twaqqieħ u ta' skavar u l-introduzzjoni maġla ta' regolamenti ġodda li ma ndirizzawx il-problemi li hemm fl-industrija. Simon Vella Lineker spjegat li sar progress sostanzjali fuq l-emendi proposti għall-lat dwar il-periti u li l-proposti għall-Kamra għal-qafas ġdid ta' regolamenti tal-bini u l-kostruzzjoni kienu ġew milquha b'mod pożittiv mill-stakeholders kollha fl-industrija. Il-Perit Vella Lineker referit ukoll għad diversi bidliet fl-industrija il-Kamra tal-Periti saħqet dwarhom matul l-aħħar sena u li l-Gvern ikkommetta li wettaq permezz ta' ittra ppreżentata lill-Kamra tal-Periti f'Awwissu ta' din is-sena.